Il-preżenza Maltija fil-ħidma diplomatika tal-Istat tal-Vatikan komplet tissaħħaħ wara l-ħatra ta' Monsignor Antoine Camilleri bħall-Annunzju Apostoliku u Arċisqof titulari ta' Skalholt fl-Iżlanda. Monsignor Camilleri twilet f'taslima fl-1965, kien ordnat saċerdot fl-1991 u beda jaħdem fil-korp diplomatiku tal-Vatikan minn snin wara. Iktar kmini dan ix-xahar huwa ġie ordnat arċisqof uffiċjalment mill-Papa Franġisku bi-preparazzjoni għall-ħidma tiegħu il-barra mill-Vatikan. Mawa News Monsignor Camilleri saħaq li l-ħidma ta' Nunzju Apostoliku hija ekwivalenti għal dik ta' ambaxxatur. F'dan il-każ ambaxxatur tal-Vatikan fejn involvi ruħu mal-operat tal-Knisja Kattolika fil-pajjiż. Tkun f'kuntatt mal-isqfijiet biex tipprova tara kif il-ħajja tal-Knisja tista' tejna tissapportja u anki tara fejn jekk ikun hemm xi problemi tipprova tirrisolvihom. Spjega wkoll li jirrappreżenta l-Vatikan f'dik li ħidma diplomatika u relazzjonijiet mal-pajjiż li jilqgħu. Il-ħidma tal-Monsignor f'pajjiż li jagħti ikun imħabbar mill-Vatikan uffiċjalment issegwi ħidma li Monsignor Camilleri wettaq ġewwa l-Vatikan tul dawn l-aħħar 20 sena. Fost l-oħrajn ħadem fir-relazzjonijiet bejn il-Vatikan u l-pajjiżi ta' Papua New Guinea, Luganda u Kuba. Fil-waqt li fl-2013 huwa nħatar sottosegretarju għar-relazzjonijiet mal-Istati fis-Segreterija tal-Istat tal-Vatikan. Monsignor Camilleri spiega l-ħidma ewlenija tal-Korp Diplomatiku tal-Vatikan. L-iktar ixi importanti f'dawn is-sitwazzjoni huwa l-ewwelnet il-protezzjoni tal-libertà reliġjuża fil-pajjiżi tad-dinja kif ukoll il-promozzjoni tal-paċi u tal-għaqda fis-soċjetajiet li fihom dik il-Knisja tkun qed taħdem. Flaqa fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin, il-Ministru Carmelo Abela laqa lill-Monsignor Camilleri li feraħlu għal din il-karga prestiġjuża fiwaqt li awguralu l-aqwa ħidma li tagħmel isem kemm għalih u kemm għal pajjiżna. Il-Ministru preżenta lill-Arċisqof platt taċ-ċeramika bl-istemma eraldika tiegħu li kienet iddiżinjata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. L-istemma eraldika hija ispirata kemm mill-arma tal-kunjom Camilleri kif ukoll mid-devozzjoni lejn Stella Maris, il-padruna ta' waħda mill-parroċċi f'Taslima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.